L-interess fil-sinna jinżamm ħaj min-nies, mit-toroq sar-radju u t-televiżjoni. F'din ir-rokna se nlaqgħukom ma' Thomas Patch li flimkien mal-Professur Manuel Mifsud iħabbrek sabiex iżomm il-lingwa ħajja bi programm tar-radju bl-isem ta' Seħer il-Malti. Il-programm Seħer il-Malti ilu li beda huwa wieħed mill-eqdem u naħseb wieħed mill-iktar programmi tal-Malti illi baqgħu ħajjin, jekk mhux forsi l-iktar wieħed. Min bdieħ kien Charles Colleiro fil-fatt, illi ġietu din l-idea li għamel programm tal-Malti li kien jismu Kellimni bil-Malti. U li fih kien jiltaqa' mas-semmija fuq ir-radju u jitkellem magħhom u jwiġbuh bħala mistieden kellu lil Carmela Zoppardi. U dan għamlu sena sejrin hekk bejn l-2003 u l-2004. Mela morna ħafna snin lura. Imma mbagħad ġara li Carmela Zoppardi kien se jsefer għax mar jagħmel xogħol bħala kap ta' tradutturi fl-Unjoni Ewropea, u mbagħad ġejt mistieden jiena. U għamilna żmien Charles Colleiro u jiena nagħmlu dan il-programm. Sakemm fil-2011, 2012, bdejna nagħmluh jiena u Thomas Pace, daħal Thomas Pace, li huwa llum sieħbi u li ilna nagħmlu il-programm kif qed ngħidu mill-2011, ġifieri 10 snin prattikament nagħmlu dan il-programm. Il-programm sa dan it-tant bida l-ismu darbtejn minn Kellimni bil-Malti għadda għal kelma bejnietna, u mbagħad il-programm semmejnieh Seħer il-Malti. Aħna nqisu lil xulxejn komplementari. Il-sinna jitratta l-Malti fuq it-televiżjoni u Seħer il-Malti minn fuq ir-radju. Inkopru bej wieħed u ieħor dawk il-loqsma illi fihom b'xi mod jintuża l-Malti. Allura, pereżempju għandek il-mużika, il-lirika bil-Malti, allura l-programm jgħin fl-apprezzament tal-lirika tal-kanzunetta bil-Malti, pubblikazzjonijiet illi jkunu għadhom kemm ħarġu, nlaqqgħu l-semmija tagħna mal-awturi u mal-pubblikaturi tal-pubblikazzjonijiet, suġġetti li l-semmija jinżlulhom għasel, id-dialetti pereżempju, nkatru l-apprezzament tas-semmija tagħna tal-Maltin lejn favori dialetti. Isnajja, tant kliem illi nsibu bil-Malti u kliem sabiħ illi jintuża foqsma differenti, f'isnajja differenti ukoll nittrattaw fil-programm. Bla dubju mbagħad għandna l-idjomi illi inti għandek il-Malti użat mod mill-isbaħ u għalhekk il-programm jismu Seħer il-Malti għax bis-saħħa hekk ikunu nistgħu niskopru wkoll u napprezzaw aktar dan is-seħer, dan il-ġmiel tal-sinna. Fil-programm naraw ukoll li nlaqqgħu lis-semmija ma' min ikun għamel xi teżi l-Università. L-Università fid-Dipartiment tal-Malti jsiru ħafna teżijiet interessanti naturalment fuq il-lingwa u allura naraw li minn żmien għal żmien ikollna studenti fostna hawnhekk nġibuhom magħna fl-istudju biex ikunu jistgħu jitkellmu fuq ix-xogħol ta' riċerka li jkunu għamlu. Il-programm ukoll nużawh biex nlaqqgħu lis-semmija ma' xulxin. Għaliex ġieli wkoll nistiednu semmija stess illi x'implunna regolarment u nistednuhom magħna biex ikunu jistgħu jagħtu l-kontribut ukoll u jiltaqgħu magħna f'dan l-ambjent tal-istudju. Jagħmlu popolari li huwa kif jgħidu l-Ingliżi user friendly. Min qiegħed jisma' qed iħossu wieħed minna. Fil-fatt aħna il-programm ngħidulu il-mejda ta' nhar ta' Sibt, fejn aħna mdawrin kollha mal-istess mejda u m'hemmx professuri u nies li ma jafux. Aħna il-koll qegħdin fl-istess ilma, il-koll Maltin li qegħdin niggostaw nieħdu pjaċir bil-programm tagħna. U b'dan il-mod għalhekk naħseb li huwa popolari u qed isir dejjem iktar popolari għax in-nies iħossuhom
verament f'darhom u jieħdu sem ara kemm hu hekk kemm nies li huma forsi avvanzati ħafna fil-kultura u kemm nies li laqas biss jafu jiktbu il-Malti imma għandhom ħafna x'jagħtuna, aħna nemmnu li għandhom ħafna x'jagħtuna u fil-fatt qegħdin jikkontribwixxu wkoll. U qed nippruvaw ndaħlu dejjem din l-idea illi il-Malti tafu għax kellna wisq programmi fl-imoddi fejn qisu il-messaġġ kien jgħaddi illi inti ma tafx tiktbu l-Malti, inti ma tafux il-Malti u jinġejtaw biex nagħlmek. Mhux hekk. Aħna il-koll qegħdin fl-istess livell, qed nitalmu minn xulxin, aħna nitalmu ħafna mis-semmija tagħna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.